Jiena għalija ħadd qatt m'għandu jaqta' qalbu. Jiena għalija jekk ma tirriskjax mhux ħadd tkun taf. Nerġa' ngħid falliment ma jeżistix. Ġifieri prova, jekk tmur tajjeb good luck to you, jekk tmur ħażin good luck to you xorta. Mhux ma tistax ovvjament toqgħod bil-għaqal u taħdem l-affarijiet sewwa. Issa dan m'għandux jaqsam mhux catering biss kollox. Ta' jkun ħanut ta' ħwejjeġ uffiċċju kollox. Toqgħod attent I mean tagħmel homework tiegħek sew. Imma jiena naħseb l-iktar ħaġa li huwa importanti fix-xogħol kollu. Ġifieri mhux qed ngħid catering biss. Naħseb l-għaqal importanti jiena. Il-problema li għandna u nerġa' ngħid mhux fil-catering biss, fid-dinja naħseb li ħafna nies ikollhom talent. Jien hekk ħaġa tweġġani vera minn qalbi qed ngħidha di. Nintaqa' ma' ħafna nies kuljum, xeffijiet bravi, nies sinjuri, nies ta' suċċess u jarmu ħajjithom. U dik tweġġani, jien taf kemm nintaqa' ma' nies ikolli xeffijiet ikollhom talent kbir li jitfuni fiċ-Ċina jgħalmuni. Mbagħad ikollhom viċċju ta' droga, viċċju ta' xorb, ma tifhem, u jarmu ħajjithom. Jien għajjejt dik il-ħaġa għajjejt naraħħa, speċjalment min ikollu lila taħt rasu jiftaħ ħanut, jibda jara l-flus f'idejh, jien għamilta jien ta' ġifieri, ngħidlek jien għax bl-esperjenza. Jien meta ftaħt l-ewwel ħanut u bdejt naqra naqa' flus, infaqt kollox. Jien allaki ġifieri għax għandi l-min imexxini, però trid tkun bil-għaqal li tisma' minnhom ukoll għax hawn miljun ruħ li inti tgħidilhom isma' tagħmilx imma jagħmlu ta' rashom xorta. Ġifieri dik l-ikbar problema l-għaqal. Jekk inti tkun bil-għaqal, jista' jkollok toqba ġo ħajta xi ukoll taqla l-flus. Jekk ma tkunx bil-għaqal, insa jista' jkollok tbieħ biljun kuljum. Ma jekk għandek m'intix bil-għaqal taqbad il-flus u tonfoqhom bla doċċ, karozzi, ħwejjeġ, drogi, xorb u dal-imbarazz. M'għandekx ċans, qatt. U nerġa' ngħid jiena għajjejt nintaqa' ma' nies kuljum li jkollhom talent inkredibbli li ħajkunu suċċess, ikollhom dijamant f'idejh u jarmuh għal ċuċati. Jew ħabba biex ħabba xi nisa, jew ħabba hekk, jew ħabba hekk, jew drogi, xorb, jibqgħu riqdin. Tifhem? Dik hija naħseb l-ar ħaġa fil-business.